Kif ġie mħabbar aktar kmieni din is-sena mill-ħamis li ġej l-ewwel ta' Jannar 2026, it-titjib se jkun ipprojbit fi tnejn mill-aktar bajjiet popolari tal-Gżejjer Maltin minn barra żoni speċifiċi rispettivi fil-bajja stess. It-titjib se jiġi projbit fir-ramla tal-Mixquqa magħrufa aktar bħala l-Golden Bay f'Malta u ramla l-ħamra f'Għawdex. Tabelli fl-entratura ta' dawn il-bajjiet se jinnotifikaw lill-pubbliku li t-titjib u strettament projbit ħlif żoni apposta li se jkunu markati b'mod ċar bit-tabelli, waqt li se jitpoġġew kontenituri f'kull żona ta' titjib biex il-bajjiet inżamm nadifa minn dawn il-loqom li jagħmlu ħsara serja lill-ekosistema marittima u l-ħajja tal-baħar. Il-projbizzjoni tat-titjib se tiġi nforzata mill-uffiċjali tal-Pulizija, il-leża mill-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi, mid-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali u mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA. Min jaqbad ipejjeb fiż-żona fejn it-titjib mhux permess sieħel multa ta' €150 mingħajr ebda twissijiet. Permezz ta' din is-sistema dawk li jpejpu xorta se jitħallew igawdu l-bajja mingħajr ma jtelfu lil ħaddieħor. Il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli qalet li din il-miżura ifrott diskussjoni ma' tfal. Ħalli naraw li f'dawn il-bajjiet inkunu din innaqsu dan it-tip ta' skart li meta jispiċċa fil-baħar idum ħafna u ħafna biex jiddiżintegra. L-idea tagħna hija li jekk irnexxielna u dawn il-proġetti pilota jkunu suċċess, naħdmu biex din l-inizjattiva ntelquha mal-bajjiet kollha tal-pajjiż. Min-naħa tiegħu il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Etienne Bella spjega kif din il-miżura se tgħin biex jintlaħqu 3 għanijiet importanti. Din tkun qed twassal biex nilħqu 3 għanijiet importanti ħafna. L-ewwel nett li jinħarsu il-ħajja u s-saħħa tal-Maltin u l-Għawċin u min iżur dawn il-Gżejjer. It-tieni nett ħankunu wkoll inħarsu il-wirt, il-patrimonju naturali ta' pajjiżna. Fit-tielet nett ħankunu wkoll inħarsu l-ambjent in ġenerali.